Insellmulkom u nilqgħukom għal din ix-xandira diretta mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla Għawdex fejn illejla f'ġieli ta' Eid il-50 il-festa kbira tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja jum it-twelid tal-Knisja sejrin niċċelebraw il-liturġija ta' dawn il-fġieli, liturġija speċjali illi tfakkarna xi ftit dak li għexna 50 jum ilu meta fil-lejl qaddis tal-Eid stennejna l-qawmien tal-Mulej Ġesu mill-imwiet b'sara, jiġifieri liturġija itwal mis-soltu. Propju sabiex tagħti dan is-sens ta' stennija illi llum ukoll nerġgħu ngħixuh 50 jum wara fejn ieħor Eid il-50 Pentekoste. Ejjew ninaqdu mal-Knisja kollha biex nistennew li l-Ispirtu Santu mill-ġdid illi ma jieqaf qatt ixerred id-doni tiegħu fuq il-Knisja, fuq id-dinja, mod partikolari f'dan iż-żmien illi d-dinja tassew għandha bżonnu u bżonn il-fejqan tiegħu. Din il-liturġija se tkun animata minn membri tal-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ u għalhekk ejjew anke mid-djar tagħna kif nistgħu nieħdu sehem ħaj anke permezz tal-kant. Din ix-xandira qiegħda tixxandar fuq il-Facebook u l-YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll fuq il-paġna ta' Facebook tal-Knisja tar-Raj it-Tajjeb. titlob il-Knisja f'din il-lejla qaddisa ejja Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek. Kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek u huma jinħalqu u inti tġedded il-wiċċ tal-art. Ejjew mal-liturġija tal-Knisja aħna wkoll niddisponu l-qalb tagħna biex
nistennew il-miġja tal-Ispirtu Santu. Il-lejla f'din il-qoddisa li se titmexxa mill-eċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Mario Grech, nixtiequ b'mod partikolari nitolbu għal vokazzjonijiet. Fakrukom illi id-djoċesi tagħna matul din is-sena qiegħda tgħix sena speċjali ta' talb għal vokazzjonijiet. U allura nixtiequ tassew minn qalbna ninaqdu bħala knisja anki li qed tgħix dawn il-mumenti ta' ċelebrazzjoni ħafna drabi b'mod virtwali intom id-djar tagħkom għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u għal ħajja reliġjuża u konsagrata, anki dik laikali, propju b'mod qawwi. Imma b'mod partikolari nixtieq ukoll nitolbu lill-Ispirtu Santu sabiex jagħtina suċċessur għal Monsinjur Isqof Mario Grech, raj għal din id-djoċesi li tassew ikun skont il-qalb tassew fl-ispirtu ta' din is-sara nistennew ftit ieħor sakemm jingħata bidu għal qudiesa Monsinjur Isqof jinsab fit-triq u sadattant ejjew inkomplu nagħmlu tagħna t-talb permezz tal-kant ejja Spiritu Qaddis, Veni Creator Spiritus.
Spirtu qaddis li ħlaqtna, ejja lil moħħ dawlilna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li jint ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja, nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int tqassam seba' doni, int li tilleminija tal-missier minnu wiet, fik bler fl-ilsna monija. Ixel id-dawl lis-sensi, kebbes il-qlub bl-imħabba u saħħaħ dan ġisimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna zom il-ladu, lilna fi-sliem ħenjin, mexxina jent biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamil li nsiru nafu bik lill-missier u l-ibnu li fik spirtu li tqaddes bla nieqfu dejjem nemnu. Glorja il-missier lill-liben li qam minn bejn l-imwiet, l-ispirtu faraġġ tagħna għal dejjem fis-smewiet. Amen. Alleluja. It's
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kum. Ħuti, inġbarna l-din l-Ewkaristija, meta aħna diġà bdejna niċċelebraw is-solennità ta' Eid il-Ħamsejn. Bħal-lejla il-Knisja tisar biex fl-imkien ma' Marija insejħu fuqna l-Ispirtu Santu. X'inhu fl-ixkun tal-luminata mingħajr l-Ispirtu. Hekk ukoll hija l-Knisja mingħajr il-preżenza tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu għandna bżonnu dejjem. Imma b'mod partikolari f'dawn iż-żminijiet ta' passaġġ, ta' tranzizzjoni. M'għandix tbażżana li irridu nagħmlu passaġġ. Imma nħallu lill-Ispirtu jimla l-qluħ biex imexxina hu. Inħallu l-Ispirtu ħalli jagħtina id-dawl biex nagħmlu għażliet tajba. Billi din is-sena fil-djoċesi tagħna qegħdin nirriflettu u nitolbu dwar il-ġmiel tal-vokazzjonijiet, il-vokazzjonijiet saċerdotali. Għandna magħna l-djaknu illi ftit ġimgħat oħra jirċievi d-don tal-Presbiterat. Għandna seminarista u reliġjuż li ħajirċievu l-ordni tad-djakonat. Imma nitolbu għall-komunità tas-seminarju, nitolbu għal ħajja konsagrata. Ħajja konsagrata reliġjuża, il-ħajja konsagrata laikali. Illum jaħbad ukoll il-50 anniversarju minn meta il-Konċilju reġa' tal-ħajja lill-forma ta' ħajja konsagrata l-ordni tal-Verġinej li għal-grazzja talla f'dawn l-14 sena rnexxielna wkoll nagħtuh ħajja f'din il-Knisja tagħna. U allura nitlob hekk l-Ispirtu Santu biex ikompli inebbaħ mhux biss individwi ħalli iħadnu din is-sejħa li jkunu iktar ta' Kristu, imma wkoll il-Knisja ħalli tkun Knisja vokazzjonali. Hekk b'dawn is-sentimenti bibtiegħi nibdew din l-Ewkaristija billi narfu in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierik. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejn, bil-ħallejt birjieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem.
in excelsis Deo. nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-Eid bħala festa waħda kbira matul iż-żmien għaddejs ta' 50 jum. Għamel li il-ġinus imxerda kull wieħed bil-sien għalih, bil-grazzja tiegħek ikunu ġemma bejniethom fl-istqarrija waħda ta' ismek. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix saltant flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'din il-verja se nisimgħu iktar qari mis-soltu meħud
fil-liturġija tal-kelma mit-Testament il-Qadim. Hija l-mixja illi jagħmel l-Ispirtu ta' Alla mal-bniedem, il-mixja biex ngħidula hekk minn Babel sa Pentekoste. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-Lvant sabu wita fart Sinar u baqgħu hemm. U qalu wieħed il-ieħor, ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu, ejjew nibnu belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq is-smawiet u nagħmlu is-sema għalina ħalli ma ninxterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U l-mulej niżel jara il-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal, arrom, poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħaninżlu u nħabblulhom il-sienhom ħalli ma jifhmux il-sien xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel għax hemm ħawwat il-mulej il-sien il-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Hini il-ġens lil-mulej u l-lotiju. Hini il-ġens lil-mulej u l-lotiju. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Hini il-ġens lil-mulej u l-lotiju. Hini il-ġens li l-mulej u l-lotiju, il-poplu li jważel bwiet tiegħu, mill-għoli ta' smawiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Hini il-ġens lil-mulej u l-lotiju. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara femilhom kollu. Hini il-ġens lil-mulej u l-lotiju. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè tela' ħdejn Alla u l-mulej sejjaħlu mill-muntanja u qallu, dan għid lil dar Ġakob u għarraf lill-ulied Iżrael. Rajtu intom x'għamilt lill-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja. Issa jekk tisimgħu leħni u żommu l-patt tiegħi, intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu għalija saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Dan hu l-kliem li tgħid lill-ulied Iżrael. Imbagħad Mosè mar isejjaħ lix-xjuħ tal-poplu u qegħdilhom qudiemhom dan il-kliem kollu li jordnalu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb bleħen wieħed u qallu, kull ma qal il-mulej aħna nagħmluh. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm rat u beraq u sħab oħxon qatt tal-muntanja. Instema' wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u trijet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u waqfu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja ta' Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuq għall-mulej fin-nar.
id-duħan beda tila l-fuq bħad-duħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur, id-daq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad tkellem Mosè u Alla wieġbu brada. U niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja ta' Sinaj. U l-mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lil-ulied Iżrael. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. Imma t-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom. It-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qegħditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bl-Adam. Huwa għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jiena weġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu: O Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ, u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali, u jiena u nħabbar insama' ħoss, u ara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u ara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar u bniedem,
u għejt li r-ruħ, hekk qal Sidi l-Mulej. Ejja ruħ, mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin, ħajerġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali, u r-ruħ daħlet fihom, u reġgħu ħadu l-ħajja, u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli, o bniedem, dan l-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu, niexef Adamna, it-tama tagħna qebet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom u jgħidilhom, hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom, u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fartkom, u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Ikollok ħnina minni, Alla, fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek, ħassar ħtijieti, aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni lil midimbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-Mulej, jiena nsawwab l-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha u li jidkom iħabbru subien u bniet. Ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet u imqar fuq il-qaddejja irġiel u nisa insawwab l-ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem. Fis-sema u fl-art nuri sinjali, demm u nar u kolonni tad-duħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm qabel ma jasal jum il-Mulej kbir u tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-Mulej jinħeles għax fuq il-muntanja Sion ikun hemm is-salvazzjoni kif qal il-Mulej. U f'Ġerusalemm jibqgħu xi wħud lil Mulej jisejjaħ il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tiegħi Mulej u ġetet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu
tiegħi il-mulej, mulej Alla tiegħi int kbir bil-bosta, bis-sebħ u bil-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti imkebbeb. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bler fin tagħmilthom. Mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, birek ruħ tiegħi il-mulej. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għandu sissa jitniet bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina infusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa tal-ġisem. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama il-ħwejjeġ li ġari jkun ra. Imma dak li qegħdin nittamaw, jekk maħniex narawh, qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub, jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu, bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli: min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija, minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma natalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat.
Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Meta l-atti tal-Apostli jagħtuna rakkont tal-ġrejja ta' Eid il-50, naqraw illi l-Ispirtu Santu niżel fuq id-dixxiepli li kienu magħluqa u instamaħos inġabret kotra kbira, il-kol imħawdejn għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. U jkompli jgħid li kien hemm kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art twelidu. U jsemmi kategorija, partejn, medejn, nies mill-Messopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, minn Friġja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta, Arab. Aħna il-koll qegħdin nisemgħu mixandru bl-irsien tagħna. L-ġubijiet ta' Alla. Hekk jiena nirrifletti ftit fuq dal-passaġġ din is-solennità. Hekk laqatni l-fatt li l-Ispirtu Santu ta' lill-Knisja lingwaġġ ġdejd. Ta' lill-Knisja abilità illi tisma' lingwaġġ ġdejd, huma tnejn differenti. Waħda biex tesprimi lilha nnifisha vokabularju ġdejd, lessiku ġdejd. U l-oħra biex tisma' lingwi ġodda u tifhimhom. U sinċerament jiena naħseb illi dan għandha bżonn il-Knisja ta'. U jekk qed nitolbu għal vokazzjonijiet, jien dan li nitlob illi l-Ispirtu Santu iqajjem fih dan il-poplu tiegħu irġiel u nisa imżejnejn b'dan id-don. Jiena kif jista' jixed id-diaknu l-seminaristi il-sanejt kont ngħidilhom tgħallmu kemm tistgħu lingwi differenti. Għax ma jkollokx dil-lodda la tista' tifhem il-dak ta' quddiemek u lanqas tesprimi ruħek b'mod li jifhmok. Tennejtilhom u nibqa' ntennijilhom. U niftakar li hekk dak li nebbaħni snilu iltqajt ma' żagħżugħ fil-formazzjoni tas-seminarju tal-komunità neokatominali u għallej aħna qegħdin nitgħallmu iċ-Ċinejs. Ejwa ħej. Ħallej
xejn insiru qassisejn ħajjibatuna f'dak l-ambjent. Raw daqsxejn ta' u niftakarni niġi lura fid-djoċesi u mmur is-seminarju u ngħid isma' tgħallmu l-lingwej mhux iċ-Ċinejs imma l-mienu il-lingwej l-iktar importanti. Jien kien hemm assej sadu minn l-Blomor kont għadnej fil-bidu tal-Ministeru tiegħi. Ekku naffejn għalli dummaru għalli kemm il-lingwa taf. U jiena għalli daqs kemm taf lingwej inti persuni. Jekk taf tnejn, inti tista' qisek żewġ persuni li tista' tikkomunika ma' żewġ dinjiet differenti. Jekk taf tlieta jekk. Illum jimminix ħanejt li għandna bżonn nitgħallmu it-Tedesk, l-Ispanjol. Imma għandna bżonn l-ewwel nett nitgħallmu l-lingwa ta' Alla. Issa x'jiswa li jiena isqof, saċerdot, persuna konsagrata. Jekk ma nikkomunikax l-Ispirtu tal-Alla. Min m'għandux l-Ispirtu tal-Alla għaliex huwa l-Ispirtu l-għalliem tal-lingwaġġ ta' Alla. Min m'għandux l-Ispirtu tal-Alla għandu spirtu ieħor. Għandu spirtu tal-jien. Tal-jien. Dik li l-Papa jħobb isejħilha l-autoreferenzjalità. Il-jien. U Alla ħares il-jien imissu li xi ħadd jew ittebbaħħu li xi ħadd għax ninfixil. Min m'għandux l-Ispirtu tal-Alla hemm riskju li jkollu fih spirtu mundan tad-dinja. U spirtu tad-dinja fis-sens negattiv, allura spirtu kompetittiv. U intom tafu l-ispirtu kompetittiv iġejb lejra, iġejb id-diskordja bejnietna. Min m'għandux l-Ispirtu tal-Alla hemm riskju li jkollu spirtu vendikattiv. Ħbib tiegħi kapaċi nkunu kapaċi nkunu ħodur, anke fil-Knisja. X'ħbib tiegħi. Allura l-ewwel grazzja li nitlob hija li dawk li ħajkunu msejħin li huma msejħin ma tiwieġbu. U aħna li aħna diġà msejħin inħallu l-Ispirtu Santu jallimna il-lingwaġġ ta' Alla. Jimlina bl-Ispirtu ta' Alla. Għax Knisja. Illi ma titkellemx il-lingwaġġ ta' Alla. X'iskop għandha? Tkun another NGO, kif jgħid il-Papa. U forsi għax il-Knisja u l-Knisja lokali jessa ngħid ma titkellemx il-lingwaġġ ta' Alla. Aħna fejn aħna. Anke fin-nixfa tal-vokazzjonijiet. Imbagħad kif qed titgħallem fl-Atti tal-Apostli jgħid li l-Apostli wara li mtlew bl-Ispirtu Santu bdew jifhmu n-nies jitkellmu b'lingwi differenti. Ma allura kisbu dik l-abilità illi jifhmu li d-dinja ta' madwarhom
kisbu dik l-abilità illi jintebħu x'inhi l-karba tal-bniedem tal-lum. L-Ispirtu Santu tom dik l-abilità meta jgħid jisimgħu jifhmu l-lingwa tal-oħrajn, jifhmu l-problemi tagħhom. Għax ħbib tiegħi, jekk jien ma nifhimx, tajjeb, ma nifhimx ma nismax u ma m'għandix għarfien tal-lingwaġġ tad-dinja tal-lum, allora jiena nibqa' nkellimkom fuq it-Trinità, jiena nkellimkom fuq l-Anġlej, tajjeb, jiena nkellimkom fuq il-glorjej, biċċa minnhom veru, biċċa minnhom inventati tal-qaddisejn, sewwa, u ma nkellimkomx dwar dak li intom tridu tisimgħu għax qegħdin iġġarbuh. Illum hemm tant issues li qegħdin itaqlu l-ħajja tal-bniedem. Iwa kejf il-Knisja frott tal-Ispirtu Santu m'għandix kelma għalihom, ma tindirizzawhomx. Mhux għax m'għandix tgħid, imma jien ngħid jekk għandna din il-problema li maħniex nisemgħu, wallu maħniex nifhmu is-soċjetà ta' madwarna, allura ħabib tiegħi id-diskors tagħna jibqa' jkun paralleli hekk ara. Ngħaddu minn fuq l-irjews. Nagħmlu mhux dialogu imma diskors ta' waħidna. Daqs kemm hu importanti illi nitgħallmu l-lingwaġġ ta' Alla. Jiena niżurta lill-Knisja, speċjalment dawk li għandhom sejħa speċjali biex iżommu widnejhom mal-art biex jisimgħu u jifhmu x'għaddej ħanuż espressjoni fl-imsaren tal-bniedem. Xi darba l-imsaren jitħarkew. Inkella id-distak ħajkompli jikber. L-irrelevanza ħatkompli tikber. Ħbib tiegħi narġa' ngħid fid-dinja mhux kollox ħażin. Dak li huwa lajk mhux kollu ħażin. L-Ispirtu talla jimla il-wiċċ tal-art, iġedded il-wiċċ tal-art. U f'kull kreatura hemm iż-żerrija tal-Ispirtu. U aħna nistgħu nitalmu daqskemm minn fuq il-kattedra tal-Isqof, fuq il-kattedra tat-Teoloġija mid-dinja. Ma nifhmux il-lingwaġġ tad-dinja. Imbagħad it-tielet punt, kemm għandna bżonn lingwa ġdida. Lingwa ġdida issa li tiftijem minn dawk ta' madwarna. Għax sfortunatament aħna għandna ċertu nostalġija tal-imoddi. Aħna inħossuna inċertej, u allura nibżew. Jekk mhux ukoll għażenejn. Illi insibu lingwaġġ ġdejt. Illi jista' jiftijem mill-bniedem tal-lum. Illi min jismana bħalma qalu f'Pentekoste, ara dawn qed jitkellmu l-lingwa tagħna. Kemm jgħidu għalina li aħna nitkellmu lingwa li ma tiftijemx. U jien issa wasal biex nispiċċa.
Ma jien ninkwieta għatih. Meta ġewwa fil-fostna nara min għadu ma ntabaħx. Illi irridu nitolbu lill-Ispirtu Santu jagħtina lingwaġġ ġdejd. Illi il-Vanġelu jibqa' Vanġelu, Id-dottrina tibqa' dottrina, imma l-espressjoni tagħha, il-modalità tagħha dik tadatta ruħha ma' żmien. Dad-diskors sara taħsbu li qed ngħid xi ħaġa minn tiegħi ta'. Dad-diskors tafu minn għamlu Ġwanni 23 fil-ftuħ tal-Konċilju. Meta qal li l-Knisja għandha bżonn issejb lingwaġġ ġdejd għaddew kemm 60 sena u hekk. U għadna inalfabeti. Ma doffi. Bibtijaj, forsi l-Ispirtu barrajnieħ, forsi l-Ispirtu ma ninvokawx. Għax kieku l-Ispirtu huwa preżenti fiċ-ċenaklu llum ma jistax iħallina f'dan il-faqar. Nerġa' ngħid jien nibża' illi hemm ċertu għas. U dak huwa dnub biex aħna nifformulaw ħsieb u nikkomunikaw b'mod illi il-Vanġelu jitlaħam. Il-Vanġelu jinkarna. Nkella nibqgħu bħalma din il-lejla ninħalqu ġo kamra. Id-dinja mhijiex għal rasa u aħna sakemm inkampaw nibqgħu nagħmlu il-funzjonijiet tagħna li ma jkunux esperjenza ta' Alla. Fil-waqt li nerġa' ntenni l-istedina tiegħi biex il-Knisja kollha titlob lil sit il-ħsad biex jibgħat iktar ħaddiema fl-għalqa tiegħu, ħalli anke l-istess Knisja tagħna tibqa' Knisja missjonarja bħalma l-Apostli furt tal-esperjenza tal-Ispirtu ta' Pentekoste fetħu l-bibien u ħarġu u għelbu il-biżat li kellhom, l-inċertezzi li kellhom, imma ħarġu, ma bqgħetx Knisja magħluqa. Hekk nitlob lil Alla l-imbierek ħalli nerġa' ngħid il-vokazzjonijiet il-ġodda u anki aħna ma nagħmlux reżistenzi għall-Ispirtu. Qegħdin fera ġdida. Il-Papa jħobb jgħid mhux epoka ta' tibdejl, imma tibdejl ta' epoka. Alla fġeħ kemm hemm ma nistgħux aħna nibqgħu preżenti llum bil-libsa tal-bieraħ. Nixtieq insejjaħ l-għajnuna tal-Madonna li kienet preżenti fiċ-ċenaklu u hija preżenti magħna illum. Biex kifej infetħet, mhux biss biex titgħallem il-lingwa ta' Alla u tagħti lingwa biex Alla jiftijem il-kelma saret laħam fil-ġuf tagħha. Imma bliva tagħha il-verb, il-kelma tal-Alla
saret lingwa li tiftijem mill-bnedmin ħatem lilna l-koll biex aħna wkoll nħallu l-Ispirtu Santu jimlina u nsiru ittra fl-alfabet ta' Alla li qatt ma jeqdiem u jindirizza lil bniedem ta' kull żmien. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-mistier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-mistier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-mistier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kotba mqazza tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Sant mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Lu meqjum weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profet fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistanna l-qawma mill-lewwien il-ħajja ta' żmien li ġej Mister Qaddejs fejt il-50 intibat l-Ispirtu Santu fuq il-Knisja tiegħek biex toħroġ bla biża' ix-xandar isem Ibnek Ġesu lill-ġnus kollha. Abilitajta biex tiftijem u tifhem fil-kuntatt tagħha mal-ġnus. F'din is-sija tal-prova li għaddejja minnha id-dinja u l-Knisja isma' t-talbit tagħna u laċċaħadniex mid-duni u l-frott tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja. Għal-Papa Franġisku, l-isfijiet fosthom l-Isqof Mario, is-saċerdoti u id-djakni kollha biex qatt ma tonqos fihom il-ħeġġa tal-Ispirtu Santu huma biex jandruna u jfissruna u jaqsmu magħna l-kelma u l-Ewkaristija nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Għal dawk li fis-17 ta' Ġunju se jiġu mlibsa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fl-ordinazzjoni tal-Presbiteru u ż-żewġ diakni biex iħallu l-grazzja ta' tqiegħed tal-idejn u ddilka mqazza tikkonsagralhom ħajjithom għal qadi tal-poplu ta' Alla nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Għal komunitajiet ta' ħajja reliġjuża, monastika u kontemplattiva fid-djoċesi tagħna biex bil-fedeltà tagħhom lejn il-wedijiet solenni li jagħmlu quddiem Alla imma wkoll bl-eżempju tal-ħajja komuni fil-ħidma tat-talb jippruvaw lill-Knisja kollha fl-imħabba lejn Kristu l-arus safi u ħelu tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-membri tal-Ordni tal-Verġni, l-Istituti Sekulari ta' Ħajja Konsagrata u s-Soċjetajiet ta' Ħajja Apostolika biex bl-impenn tagħhom għal ħajja evanġelika ikunu bil-kliem u bl-eżempju ħabbara tal-Ispirtu fil-ħajja komuni u fl-ambjent tas-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ismana mulej. Għas-soċi tal-mużew u l-katekisti tagħna biex id fit mal-familji u l-komunitajiet parrokjali tagħna jitħeġġu fil-ministeru tagħhom li jiffurmaw lill-uliedna fil-veritajiet tal-fidi u f'ħajja nisranija mibnija fuq Kristu il-blata tax-xewka.
nitolbu. Ismana tolbu mulej. Għas-seminaristi tagħna kif ukoll l-istudenti fil-formazzjoni għal ħajja reliġjuża biex blajnuna ta' superjuri u dawk li jiffurmawhom jarblu x'qed jgħidilhom l-Ispirtu fil-proċess ta' discerniment nitolbu. Ismana mulej. Għall-adolescenti tagħna li kienu waslu biex jirċievu l-griżma tal-isqof dawn il-ġimgħat biex jibdew ifittxu bis-serjetà x'inhi l-vokazzjoni tagħhom u sibu fil-komunitajiet tagħhom fejn jgħixu art tammela biex jistgħu jagħtu tweġiba lis-sejħa tal-Ispirtu fil-qalb tagħhom nitolbu. Għal dak is-saċerdot li int mulej fil-plan providenzjali ta' mħabbtek diġà għażilt biex imexxi lil din id-djoċesi bħala raj tagħha. Sawwaf fuq u minn issa l-grazzja tal-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jira l-merħla f'dik il-gżira skont qalbek nitolbu. Għall-eżis mejtin tagħna, fosthom il-benefatturi tagħna u għal dawk li għenuna nwieġbu għas-sejħa tal-mulej biex issa jgħixu għal dejjem fil-ferħ ta' dejjem tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja nitolbu. Ejja, Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek, kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek, ibgħat l-Ispirtu tiegħek u jinħallu minn tiġġedded il-wiċċ tal-art bi Kristu Sidna. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offertej li ġibna quddiemek. Ejn lill-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfew lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-Għid, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom ulied adottivi tiegħek u seħibthom ma' jibnek il-waħdini. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja ta' l-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla. Waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerrid ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġeli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda inkantawlek.
Missier ħanej. Miċ-ċakuntana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u bierek dal-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija sliem, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek il-missier tagħna il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-isqfijiet kollha, u rrid niftakar fħuti fl-Episkopat, l-Arċisqof Charles, Joe Gallia Kurmej, Paolo Cremona. Mal-isqfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostoli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dan kollha li hawn madwarna. Inta ftajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħid għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu bis-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum għad-dejs ta' Għid il-50 illi fih l-Ispirtu Santu der lill-Apostli fil-Sna Blat, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-Glorjuża Dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-Arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martiri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġvanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċipriano, Lawrenz, Grizogonu, Ġvanni u Pawlu, Kosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u it-talb tagħhom. Enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta. Amen li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina il-ġisem bid-demm ta' ibnek il-għażejs Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata. Ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, refajneh lejn is-sema, lejk Alla missiru li tista' kollox, pratik il-ħajr, bierek, qasam, ta' id-disċipli tiegħu. Ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħan dan il-kalċej għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, reġa' rat il-ħajr, bierek, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek. Hawnhekk nixtieq din it-talba solenni impoġġej quddiem il-mulej 4 saċerdoti tagħna li llum qed jirringrazzjawh u magħhom jiena għal 50 sena fis-saċerdozju. Il-Vigarju, Dun Tarċies, Dun Mikel Borġ, Dun Pietru Sammut u Dun Giuseppe Attard. Magħhom hemm dawk li ħajjiċċelebraw il-25 sena. Il-Vigarju Ġudizzjali Dun Edward Xwiereb, Dun Alex Kawki u Patri Michael Attard. X'inhet ngħid, aħna ministri tiegħek. Dawn u s-saċerdoti kollha qegħdin f'moħħi u f'qalbi. Aħna minna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristus Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba. Il-ħobs għad-dejs tal-ħajja dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrewlek il-qassis kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju għaddejs vittma bla teba. Fiċċu tagħna nitolbok u Alla li tista' kollox. Għamel li l-anġlu għaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema fejn aħna lkoll li nieħdu sehem mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa Kelina Carmena Lejlu George Kawki illi telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena id-dawl u s-sliem. L-inna ukoll midin bejn qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek ħatina sehem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasja, San George, Preka u l-qaddisejn
Deodata Pisani u Ignazio Falzon. Għad-disin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom. Mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġejt kollu timleħ bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Issierna jien bejn ismawiet, jitqaddis ismek, tiġi salvnati, jkolli triqien fis-sema u fl-art. Ħobsna kuljum għadina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit ġrejt, iżdeħlisna mid-deni. Eħsna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apposti tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Ħaruf talla lid-nef. il-ħaruf talla li sar bniedem biex jitkellem il-lingwa tagħna li bnedmejn fil-tiegħi. Dik l-inkarnazzjoni. Ħin jintawk mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mlej ma jistaħħux jidħol ta' saqi, iżdej biex kellem waħda u ruħi jkun infejqa. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Alla
għamel mulej li tqarbina li għamilna tiswilna ta' ġejt. Ħalli tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-ispirtu li inti b'mod tal-għaġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu Sidna. Żewġ kelmiet ta' ringrazzjament l-ewwel nett il dawk li organizzaw din il-velja, b'mod speċjali Dorien u Francesco Pio, u ngħidu prosit tassew lill-kor dioċesan li oġobhom bħal dejjem janimaw b'tant ferħ u b'tant professjonalità irrid ngħid hekk. Daħħaltuna ħafna fl-ispirtu. Illum forsi għal min kien qed jisma'na nnota li l-immaġni li qegħdin inxandru bħalissa fuq il-Facebook taċ-ċentru millum tiebet ħafna l-kwalità għaliex hawnhekk fil-Knisja tagħna anke fuq ħidma ta' Francesco Pio li għamlu ġurnata jitħabtu. Akkwistajna apparat ġdejta u kamera ġdida fil-Knisja illum jaħdmu minn dalgħodu u ippruvaw ħafna u xtaqu li l-isqof fl-okkażjoni tal-lum ibirek din l-inizjattiva. L-isqof semma diversi lingwi u din il-lingwa hija sabiħa ħafna wkoll. Il-lingwa li nersqu lejn in-nies illum ħafna mill-anzjani tagħna saru midħla ta' dawn l-istrumenti tal-messaġġi moderni u qegħdin iseguna. Irrid ngħid grazzi lil aħna ndula Miss Dorien u lil Francesco Pio tal-li matul dawn it-tliet xhur li għaddew kemm inna magħluqejn il-Knisja tagħna komplew dejjem b'attività hawnhekk isegwu kemm il-quddiesa ta' flaxija kif ukoll l-għasar illi qegħdin ngħidu fuq il-paġna ta' Facebook tad-Dioċesi biex naslu kemm nistgħu għand in-nies u inwaslulhom il-faraġġ tal-kelma tal-Alla. Nixtieq nirringrazzjakom il-koll u nitlob Monsiur Isqof biex ibirek din l-inizjattiva illi ħadna flimkien u nitolbuh li jikkonfermana f'din ix-xewqa tagħna illi naslu għand in-nies ta' madwarna dejjem b'mod ġdid. U grazzi wkoll naturalment il-minħadem Dordo John Paul illi għamlu ħafna xogħol dalgħodu ta' bdew ilu ftit ta' wiring imma imsiken kellhom jirbħu ħafna sfidi ambjentali ħanidulhom hekk minħabba l-istruttura tal-Knisja tagħna. Grazzi il dawk kollha involuti. Ninaqat miegħek fil-radd il-ħajr u l-apprezzament ta' dawk kollha li inti semmejt. Nitlob il-mulej ibirek anke dan il-mezz li qegħdin tinawguraw illum huwa mezz li jenkom biex tkunu knisja li toħroġ virtwalment imma jalla tistimula lil dawk kollha li jipparteċipaw li huma l-Knisja biex noħorġu u niltaqgħu mal-bniedem u ma nibżewx li ma nistgħux nikkomunikaw flimkien, nafdaw fl-Ispirtu Santu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nitolbu l-barka tal-Alla. Alla missier id-dawl li llum oġbu jdawwal id-dixxiepli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom jagħtikom il-għena tal-barka tiegħu u jkattrilkom dejjem id-duni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb illi der fuq id-dixxiepli bil-qawwa tiegħu inaddafkom
minn kull ħażin u jimliekom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidej biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għixu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Il-roddu ħaj l-Alla, alleluja, alleluja. Alleluja, nistennew. We are